Matul il-jum tal-ħadd ir-razzett tal-Ammiri ġie trasformat f'villaġġ tal-Miliet f'attività organizzata mis-Segretarjat Parlamentari għall-Agrikoltura, Sajd u Drittijiet tal-Annimali. Bil-flus miġbura din l-attività ser imorru għall-għaqda qalb-it-tfal. Għaqda li toffri għajnuna u sapport li tfal u l-familjari tagħhom li jkunu fit-taqsima tal-kura intensiva tat-trabi fl-Isptar Mater Dei. L-anaħħari huwa li niġbru l-flus li ħajmorru għal din l-għaqda u fl-istess ħin iż-żmien tal-miliet iġib ferħ miegħu u kulħadd jattendi bit-tfal hawnhekk. Il-pubbliku nagħta l-opportunità li jaċċessa l-partijiet kollha tar-razzett. Matul il-jum fil-villaġġ tal-Miliet inbijaw numru ta' prodotti tal-ikel u xarbit tipiċi Maltin bħall-imbuljuta tal-qastan, dekorazzjonijiet tal-Miliet u prodotti li jinħadmu fir-razzett tal-Ammiri stess. Il-pubbliku kellu wkoll iċ-ċans li japprezza numru ta' presepju u xogħol tal-artiġġanat Malti. Bit-tfal li żaru din l-attività kellhom bissima fuq fomhom hekk kif ingħataw rigal minn Santa Claus filwaqt li kellhom iċ-ċans li jduru dawra fuq iż-żwiemel. Kien hemm ukoll varjetà ta' talent lokali li allegra l-pubbliku preżenti mhux biss bi spettaklu tal-maġija iżda anke bin-noti strumentali tal-banet li daħlu lil dawk preżenti fl-atmosfera tal-Miliet.